Dan l-avviż legali fi Dwejra huwa attakk ikkalkulat fuq l-aħħar dark site li għandna fil-Gżejjer Maltin u li jista' jikkawża telf irreversibbli f'din iż-żona tant importanti għall-kultura Maltija. Dan kien l-appell li waslu numru ta' qdiet wara li aktar kmieni dan ix-xahar il-Gvern ta' Roberta Bela ħabbar li se jemenda avviż legali li se jippermetti d-dawl artifiċjali fi Dwejra sa nofs il-lejl. Għaldaqstant numru ta' qdiet spjegaw li din l-emenda toħloq riskju serju għall-aħħar dark site li fadal dan hekk kif dawn id-dark sites wieħed ikun jista' japprezza is-sema fl-istat naturali. Spjegaw ukoll li l-Gvern qed jonqos milli jirrikonoxxi id-dlam bħala parti mill-kultura ta' pajjiżna għaliex id-dlam mhuwiex biss nuqqas ta' dawl iżda jipprovdi numru ta' benefiċċji. Kien hemm anki diversi akademiċi li mat-Times enfasizzaw li l-permess ta' dawl artifiċjali sa nofs il-lejl u li wieħed jippermetti li jkun installat id-dawl qed ixekkel il-valur xjentifiku, edukattiv kif ukoll kulturali li qed toffri bħalissa din iż-żona tant unika. L-avviż legali li nħareġ mill-era ġi diskrit bħala inkwetanti minħabba l-fatt li Dwejra hija sit ta' Natura 2000 fil-waqt li għandha wkoll protezzjoni fuq livell Ewropew. L-akademiċi spjegaw ukoll li f'pajjiż li jum wara ieħor qed ikun aktar iddominat mid-dawl artifiċjali, id-Dwejra hija waħda mill-aħħar żoni fejn ir-ritmu naturali tad-dlam għadu ħaj. Id-Dwejra ilha parti mid-Dark Sky Heritage għal kważi 20 sena, xi ħaġa li issa qed titpoġġa f'riskju kaġun tad-deċiżjonijiet li ħall-Gvern.